F'kummenti wara reazzjoni inizjali dwar is-setta regolamenti ġodda dwar l-artijiet agrikoli li se jitlu fis-seħħ minn Settembru li ġej, il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, enfasizza li l-Gvern mhux se jaqta' l-ebda passatemp li għandhom in-nies. Mal-mikrofonu ta' One News hu qal li dawn is-setta regolamenti intiżi biex jagħtu protezzjoni lill-art agrikola limitata ġew interpretati b'mod ħażin u tenna l-miżuri għandhom lan li jħarsu s-sostenibilità fil-produzzjoni tal-ikel u tiżgura li r-riżorsi agrikoli tal-pajjiż jintużaw b'mod responsabbli. Mhijiex l-intenzjoni tal-Gvern li jieħu r-raba tal-privat, kif ukoll mhijiex l-intenzjoni tal-Gvern li b'xi mod u manjera jtellef xi individwu mill-ħobis u l-passatempi li għandu. Kull ma qiegħed jeżiġi l-Gvern huwa sempliċi illi l-art agrikola tiġi reġistrata u li din l-art agrikola tiġi mantnuta sewwa. Skont dawn ir-regolamenti qed tingħata iżjed importanza li r-raba tintuża f'attivitajiet agrikoli waqt li kull biċċa art trid tkun irreġistrata taħt isem il-bidwi u kull tibdil jew żvilupp fuq l-art irid jiġi sottomess għall-approvazzjoni tal-awtoritajiet kompetenti.